Fejn tidħol il-ġlieda kontra l-korruzzjoni u l-governanza tajba, Robert Abela fadalu ħafna aktar x'jagħmel. Rapport tal-Greco jikkonferma li l-maġġoranza tar rakkomandazzjonijiet li kienu saru lill-Gvern Laburista baqgħu ma daħlux fis-seħħ b'mod sħiħ. Dan ir-rapport li ġie ppubblikat it-tnejn huwa daqqa oħra għal Kastilja. Dan għaliex jindika b'mod ċar li l-Gvern ta' Robert Abela waqa' lura f'5 rakkomandazzjonijiet minn 9, fosthom fejn tidħol il-ġlieda kontra l-korruzzjoni, l-aġir etiku tal-membri parlamentari u kwistjonijiet ta' konflitt ta' interess. Il-Greco hija istituzzjoni li taqa' taħt il-Kunsill tal-Ewropa u tiġbor fiha stati li jaħdmu kontra l-korruzzjoni. Ir-rapport jindika b'mod ċar li 5 mid-9 rakkomandazzjonijiet tal-Greco ma ġewx implementati b'mod sħiħ, speċjalment f'dak li għandu x'jaqsam mal-kodiċi ta' etika tal-membri parlamentari, tema li minn żmien għal żmien qed toħloq dibattiti kontroversjali. Ir-rapport jgħid ukoll li għandu jkun hemm aktar supervizjoni u infurzar tal-liġijiet fuq id-dikjarazzjonijiet tal-assi. L-istess rapport jitfadawl fuq il-fatt li hemm bżonn investiment u aktar taħriġ għall-ġudikatura, fejn għandu jkun hemm programm ta' taħriġ għall maġistrati u l-imħalfin filwaqt li tingħata aktar importanza għall-etika fost il-ġudikatura. NetNews saqsal il-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana dwar dan ir-rapport. Bil-Ministru jkollu jammetti li verament fadal xi jsir. L-ammont ta' xogħol li sar f'dawn l-aħħar sena u nofs kien wieħed sostanzjali. Dejjem se jibqa' xogħol xi rid isir. Intant minħabba nuqqas tal-Gvern li implementa rakkomandazzjonijiet tal-Greco, il-Prim Ministru Robert Abela ingħata sena ċans sabiex jirranġa dawn is-sitwazzjonijiet.